ħlisna mill-arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet nieżla x-xita u kien il-bard. Kif qorob lejn Damasku, f'daqqa waħda idda dawl madwaru mis-sema. Waqaf l-art u sama leħen jgħidlu: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U jieġeb: min int mulej? U l-leħen wieġbu: jien Ġesu li int qiegħed tippersegwitah.